Għall-ewwel darba f'pajjiżna qed jiltaqa' l-Kumitat Eżekuttiv tal-Konfederazzjoni Ewropea ta' Trade Unions, kumitat li minbarra l-Eżekuttiv ċentrali li jmexxih huwa magħmul minn delegati minn kull trade union fl-Ewropa. Għal-laqgħat organizzati f'Malta l-Erbgħa u l-Ħamis qed jattendu mal-200 delegat eżekuttiv li jirrappreżentaw firxa sieħa ta' ħaddiema minn kull settur. Il-Kumitat ġie Malta b'aġenda u s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja spjega x'qed ikun diskuss. Hemm il-European Pillar of Social Rights, il-direttiva dwar il-postings of workers, digitalization u l-e-cards, l-skills cards. Fihom aħna nikkumbattu u nkisru l-idejat biex noħorġu l-aħjar statements li jista' favur il-ħaddiema Ewropew kollha. Buġija spjega kif il-General Workers Union qed ħares lejn dawn il-jumejn bħala opportunità biex tresaq il-qudiem l-idejat tagħha għall-aqwa ftehimiet għal ħaddiema Maltin. Fuq il-kwistjoni tal-postings of workers aħna qegħdin nirċievu qegħdin nagħmlu lobbying qawwi biex di tibqa' miexja ktibna diversi drabi anki lill-Kummissjoni biex il-postings of workers tiddatot li min jiġi ħaddiem barrani ġewwa Malta ikollu l-istess drittijiet tal-ħaddiema Maltin biex żgur jinqata' social dumping. M'għandniex xi ngħidu avveniment bħal dan li laqa' flimkien persuni differenti minn kull rokna fl-Ewropa iservi ta' promozzjoni għal gżiritna għaliex kif qal Joseph Buġejja dawn il-jumejn se jmorru lilin mid-diskussjonijiet. Ippreparajn lilhom programm ukoll biex narhom fil-dawn il-jumejn kemm nista' jkun minn Malta biex nippromovuha. Fil-fatt qegħdin naħdmu wkoll biex nibdew norganizzaw forum ta' trade unions Mediterrani ġewwa Malta wkoll. Għaddejjin bid-diskussjonijiet. U hija promozzjoni qawwija ħafna, però ta' sodisfazzjoni tara trade unions Ewropew kollha mill-qwajn hawnhekk ġewwa Malta fejn qed igawdu miż-sbuħija tagħna.